מחבובין הותי פי כריסטו מאלטיני אלצ'ין. Il pace Macom, San George Preka. Id-9 ta' Mejju, jum l-ewwel qaddis Malti. Li Dun George Preka kien kanonizzat mill-Papa Benedetto XVI. Biex titfakkar din l-okkażjoni tal-festa ta' San George Preka ġiet iċċelebrata qudiesa mill-Arċisqof Pawlu Cremona fis-Santwarju ta' Santa Teresa f'Birkirkara għall-istudenti tal-Kulleġġ San George Preka. Għal din iċ-ċelebrazzjoni kienu preżenti l-għalliema u tfal kollha li jattendu l-iskejjel li jiffurmaw parti mill-Kulleġġ San George Preka. Dun George twieled fit-12 ta' Frar tal-1880 fil-Belt u wettaq ħidma kbira bħala fundatur tal-mużew fil-Ħamrun u f'Santa Venera. Kien fl-1963 l-Soċjetà tal-Mużew għamlet talba biex tinfetaħ il-kawża ta' beatifikazzjoni ta' Dun George Preka. Din fil-fatt imbdiet fl-1975 minn Papa Pawlu VI. Huma diversi l-mirakli attribwiti għall-interċezzjoni ta' Dun George Preka. Flimkien ma' dawn il-mirakli hemm ukoll ċirkostanzi u fatti oħra importanti dwar il-qdusija ta' Dun George. Fosthom li 38 sena wara mewtu, il-ġisem tiegħu instab intatt fit-tebut fejn indifen fil-kappella tas-Soċjetà tal-Mużew fil-Ħamrun. Kien nhar id-9 ta' Mejju li flimkien mal-Beat Ignazju Falzon u Marija Deodata Pisani, il-Papa Giovanni Pawlu II beatifika lil Dun George Preka fuq il-fosos tal-Furjana. Dan kien mument importanti fil-proċess ta' qdusija ta' Dun George Preka li mbagħad wassal biex 6 snin wara nhar il-Ħadd 3 ta' Ġunju 2007 ġie kanonizzat fi Pjazza San Pietru fil-Vatikan.